F'Awwissu wkoll Malta baqgħet it-tielet l-inqas pajjiż b'rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. Malta rreġistrat rata ta' qatt ta' 5.9% u għalhekk kienu biss il-Ġermanja u l-Awstrija li rreġistraw rata ta' nies bla xogħol inqas minn ta' Malta. Dan skont statistika tal-Eurostat li kienet ippubblikata l-għada il-istatistika tal-NSO uriet li fl-aħħar 7 xhur naqsu b'5 persuni kuljum in-nies jirreġistraw għax-xogħol mal-ITC. Fil-fatt bejn Awwissu ta' din is-sena u s-sena ta' qabel dawk jirreġistraw naqsu b'759 persuna u għalhekk pajjiżna kellu l-inqas ammont ta' nies jirreġistraw minn Lulju 2012. Intant, ir-rata medja ta' qatt fiż-żona Ewro kienet ta' 11.5%, kważi d-doppju ta' pajjiżna. Fl-Unjoni Ewropea ir-rata tal-qatt kienet ta' 10.1%. Anke jekk il-qatt f'Malta niżel fost il-kategoriji kollha, l-iktar li sejrin tajjeb huma żgħażagħ. Fost dawk taħt l-20 sena kien hemm tnaqqis ta' kważi 35% meta mqabbel mal-istess xahar fl-2013 u fost dawk ta' bejn l-20 u 24 sena kien hemm tnaqqis ta' 16%.